L-għodwa tajba, illum is-Sibt 4 ta' Lulju. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Matul din il-Qudiesa nitolbu għal dawk il-persuni f'pajjiżna li kienu jgħixu fiċ-ċentri miftuħa u li issa m'għandhomx saqaf fuq rashom. Nitolbu biex dawn isibu lil min jilqagħhom u biex isibu xogħol li jagħti dinjità. Popli kollha ċaxxbu jdejkom għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ninaqdu fl-imkien il-koll kemm aħna minn fejn aħna ma biex ninaqdu ma' Alla li huwa preżenti għalina li sejħinna biex inkunu miegħu biex ninaqdu fl-imħabba fil-preżenza tiegħu u biex inħalluh jibdilna. Ħuti jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-rajjiet tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wlied id-dawl, għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Dan jgħid il-mulej, dakinhar intella mill-ġdid l-arix ta' David li sar ħerba waħda u nraqqat t-tiċrid tiegħu u nerġa' ntella dak li ġarraf minnu u nibnieh kif kien fl-imoddi biex huma jirtu l-fdal ta' Edom u l-ġnus kollha msemmija għalija. Oraklu tal-mulej jagħmel dan. Araw, għad jiġi żmien oraklu tal-mulej, meta min jaħrat jilħaq il-fuq min jaħsad, min jasar l-għeneb jilħaq fuq min jiżra, u l-imbit il-ġdid iqattar minn muntanji, l-għoljiet kollha ikunu jnixxu minnu. Inreġġa l-poplu tiegħi Iżrael għalli kien, jibnu l-bniet meqruda u jagħmru fihom, iħawlu d-dwieli u jixorbu l-imbit tagħhom u jxettlu jġonna u jiklu mill-frott tagħhom u nħawwilhom farthom u qatt iżjed ma jinqalgħu mill-art li tajthom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Qassal minn wieġbu flimkien, il-mulej islim ixandar lill-poplu tiegħu, il-mulej islim ixandar għall-poplu tiegħu. Ħa nisma' x'jgħid Alla. Il-mulej islim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih. Flimkien, il-mulej islim ixandar għall-poplu tiegħu. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien, il-mulej islim ixandar għall-poplu tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u l-art tagħna tagħti l-frott tagħha u l-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien,
il-mulej is-sliem ixandar għall-poplu tiegħu. In-naċċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej, jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom Koll, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu d-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma jasal il-jum meta l-arus jieħduhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida. X'inkella r-roqa sellet il-libsa u t-tixrita tikber. Anqas ma jqedu l-inbit il-ġdid b'damiġġani qodma tal-ġild. Għax inkella id-damiġġani jinfaqgħu, l-inbit jixteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda nbit ġdid jitfgħu f'damiġġani ġodda u hekk iżommu t-tnejn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dejjem jogħġobni kif Ġesu jinnota. Ma nafx jekk kienx jilgħab il-futbol bħali meta kont l-iskola bl-uniformi, u mbagħad naqgħu jkolli bżonn nagħmel roqa biex dak il-qalziet nkun nista' nibqa' nużah. Imma żgur li kien jinnota li jekk ħatraqqa ma tużax biċċa drab ġdida għaliex imbagħad tinxtorob u tqattalek kollox u flok is-sabiħ jiġi l-ikraħ. Ġesu jinnota l-inbit kif isir il-proċess, jiġifier mhux biss jaf japprezzah, mhux biss jaf jaqsam tazz-inbit mad-dixxipli tiegħu u jagħmilha l-marka tal-festa tal-Ewkaristija li niċċelebraw, imma kien jinnota wkoll il-proċess imur qrib ta' min jasar l-għeneb. U minn hemmhekk imma mbagħad jollina l-livell ieħor. Mhux biss japprezza, imma mbagħad jgħaddina dak li jiswa l-ħajjitna. Biex jgħidilna li dak li jmexxina fil-ħajja huwa l-ferħ, is-sabiħ, it-tajjeb. U huwa jiġi f'dan il-mod bħala dak li huwa l-arus, bħala dak li huwa l-inbit il-ġdid u l-inbit it-tajjeb, l-aħjar inbit. Jiġi bħala dak li huwa s-sabiħ u li jrid isaħħaħ is-sabiħ u mhux ikisser. Hekk allura qed jistedinna biex aħna nagħmlu l-għażla tagħna wkoll. Għaliex is-sabiħ jattirak imma mbagħad tadatta lilek innifsek għalih biex is-sabiħ jidħol għandek. Dan li qed jgħid Ġesu meta jgħid inbit ġdid imbagħad jitlob damiġġani ġodda li aħna ninbidlu biex nilqgħu dak is-sabiħ, dak il-ferħ u dak il-ferħ jiġi fina. Hekk għalhekk jitlob bidla minnha wkoll. Nixtaq nagħti 3 eżempji mill-ħajja anke ta' kuljum ta' kif din il-bidla li naċċettaw lil Ġesu billi ninbidlu aħna. L-ewwel nett eżempju dak li jiġri fl-imħabba. Persuna qed tkellimni fuq persuna oħra qalt li s-settiljat issa. Is-settiljat f'relazzjoni sabet l-imħabba ekku dedikata, qalba qiegħda hemmhekk. U l-ħajja kollha tagħha sabet l-armonija għaliex mhux biss sabet l-imħabba imma imbagħad anke l-istil ta' ħajja tagħha hekk adatta ruħu biex isib is-sabiħ tal-imħabba. U dak huwa eżempju żgħir ta' meta aħna nduqu l-imħabba t'Alla ma mbagħad nadattaw il-ħajja kollha tagħna biex tinbena fuq dik l-imħabba. Nilqa' l-imħabba t'Alla imma mbagħad ngħixha f'ħajti. Inbit ġdid jitolbu damiġġani ġodda.
Ħaġa oħra li laqtitni hija fuq l-ambjent. Xi ħadd qal li dak li ħajjejna biex nikkontribwixxu bħala nsara f'din l-isfida kbira li nieħdu ħsieb id-dinja bħala d-dar komuni li Alla ħejja għalina huwa l-ferħ, mhux il-liġi. Nadrabi nirriduċu l-liġi u nagħmilha bil-fors u forsi dak obbligawni nagħmel recycling imma mbagħad meta m'hemmx liġi ma nħux ħsieb. Fil-verità, il-ferħ li aħna qed narfu li Alla tagħna dinja sabiħa, dik tpoġġina mbagħad ferħ li nikkontribwixxu biex nagħmlu wisbaħ. U hemmhekk toħroġ mhux jekk imxejx mal-liġi eżatt, imma l-kreattività biex nieħdu ħsieb dak li hu tagħna, nieħdu ħsiebu għal ġenerazzjonijiet ta' warajna u nikkontribwixxu mhux li nimxu bil-liġi imma mmorru lil hemm għaliex hemm il-ferħ li nieħu ħsieb dak li Alla tani. Ekku l-aħħar eżempju forsi marbut ukoll mal-ewwel qari li konna qed nisimgħu minn Amos li jitkellem fuq il-korruzzjoni ta' żmienu u issa qed jitkellem fuq li ħajjiġi dak iż-żmien fejn il-poplu jista' jifraħ b'inbit li jqattar inbit ġdid. Hekk dik il-ħolma li jagħtina Alla li tgħinna nibqgħu għaddejjin. Hekk kitbit li persuna li anke segwina mill-Libanu hekk quddiem anke l-isfidi li għaddejjin minnu bħala pajjiż. Qalet kultant hekk il-ħolma tagħna nħossuha tinqered quddiem il-ħażen li jerri s-soċjetà. Imma li jżommna huwa hekk dan il-mument anke ta' talb quddiem Alla biex niftakru fil-ħolma li Alla għandu għalina u nibqgħu nemmnu fiha, nibqgħu fuq saqajna u nibqgħu nikkontribwixxu biex nibnu pajjiż aħjar. Hekk il-ferħ ta' Alla, il-ħolma tiegħu għalina twassal biex il-bniedem imbagħad blena li hemm f'qalbu ma jaqtax qalbu quddiem l-isfidi u jikkontribwixxi għas-sabiħ għal dak li hu tajjeb, għal dak li jġib il-ferħ. Hekk jew nitolbu l-mulej li aħna wkoll hekk nirċievu minn dan l-inbit ġdid li huwa Ġesu, hekk huma insib jilqgħu qalb li huwa damiġġana ġodda li aħna wkoll infissru ħajjitna mibnija fuq l-imħabba ta' Alla. Kiju flimkien narfu kemm huwa ġeneruż Alla-mana u għalhekk nistgħu wkoll nafdawlu t-talbiet tagħna. Nixtieq nitlob għall-Knisja kollha madwar id-dinja, speċjalment għal sħabna l-insara, kesfijiet u saċerdoti u oħrajn li qegħdin jimpenjaw ruħhom biex jagħmlu l-qalb lil dawk li l-iktar huma mħabbtin mid-realtà tal-faqar jew mill-qtieħ il-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja kollha tal-pajjiżi madwar id-dinja biex il-mulej ikun jista' isaħħaħhom fl-għażla tal-ġustizzja u ta' dak li hu sewwa u jagħtihom l-erf u l-kuraġġ meħtieġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal sħabna li jinsabu fl-isptarijiet biex il-mulej jagħtihom is-saħħa li għandhom bżonn. Tolbu għal sħabna li qegħdin jitolbu magħna mid-diversi postijiet kemm l-isptarijiet kemm id-djar tal-anzjani jew mid-djar privati. Fil-naqblaqt li nirringrazzjaw lill-mulej għat-talb tagħkom, il-mulej ikun magħkom ukoll biex jagħtikom is-saħħa, l-konsolazzjoni u l-faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitolbu wkoll għall-istudenti u l-għalliema hekk kif temmew sena impenjattiva ta' tagħlim. Nitlob għall-edukaturi kollha biex il-mulej jagħtihom dan iż-żmien ta' tiġdid hekk matul is-sajf u jsaħħaħhom fil-vokazzjoni tagħhom u liż-żgħażagħ biex ikomplu jarfu s-sejħa li Alla qed jagħmel lilhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej li inti tisma' l-ħtiġijiet tagħna. Kompli akkumpanjana matul it-tlajja u nżul li ngħaddu minnhom. Ejn lil ħutna li qed jitħabtu ma' diffikultajiet fir-relazzjonijiet. Saħħaħ il-ferħ ta' dawk li hekk għandhom doni anke ta' mużika, ta' arti li permezz tagħhom jerfgħu l-qlub tagħna l fuq.
tkompli mexxina l-kol bid-doni li tatina, ħalli bil-ferħ ninkoraġġixxu l-oħrajn fi Kristu Sidna. Amen. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq, Nerfgħuhom lejn il-mulej. niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu permezz ta' Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, inroddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk biċ-ċokon
tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna flimkien f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kieku narfu l-imħabba kbira tal-Missier għalina u x-xewqa tagħna li aħna nwieġbu għal dik l-imħabba, nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħalli nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġo fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek.
ħeġġeġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu saw dejjem bqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kisma' t-talb tagħna dak li twiret għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabber li Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfu minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja
mlija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna ħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, issa ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija
fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slim għalik li lek inajtu, għali xaħna turrufnati u li teva. Li lek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbirek. O pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina Qaddisa Marija Umm Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrilna dnubietna bħalma naffri minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Ħenna lina. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida
kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem ta' dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 Monsinjur Arċisqof se jiċċelebra qudiesa mill-Katedral ta' San Pawl l-Imdina. Din tixxandar fuq TVM2 u tiġi mtennija fis-6:30 ta' filgħaxija. Ninformakom ukoll li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-quddies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes. L-insara kollha, b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli, huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-quddiesa. Grazzi u nsellmilkom.